Fil-jiem li ġejjin fil-Parlament se titressaq għall-ewwel qari liġi fil-Kodiċi Kriminali ta' Malta biex l-isterilizzazzjoni forzata tiġi projbita fi kwalunkwe ċirkostanza. Dan minħabba l-fatt li din hi operazzjoni serja b'konsegwenzi permanenti u li għaliha jeżistu alternattivi li mhumiex permanenti. Fil-fatt f'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-kriterji li tuża din il-liġi u ta' konsens liberu informat dan ifisser li l-ebda persuna ma tista' tiddeċidi fisem jew minflok il-persuna li tkun se tiġi suġġetta għall operazzjoni ta' sterilizzazzjoni. Fl-istess ħin ukoll il-liġi tistabbilixxi li biex il-kunsens ikun informat, persuna trid tkun ingħatat l-informazzjoni kollha meħtieġa dwar l-operazzjoni għal xiex twassal u x'alternattivi hemm għaliha. Jekk persuna ma tkunx tista' bl-ebda mod tagħti il-kunsens tagħha l-isterilizzazzjoni, pereżempju minħabba n-nuqqas ta' kapaċità mentali tagħha, mela tali operazzjoni ma tkunx tista' ssir. Dan filwaqt li kull sterilizzazzjoni fuq tfal, jiġifieri kull persuna li ma tkunx għalqet 18-il sena, titqis sterilizzazzjoni forzata permezz ta' din il-liġi u allura projbita. Dwar dan u aktar tkellimna mal-konsulent legali mid-Direttorat tal-Affarijiet dwar id-Diżabilità Alistair De Gaetano fejn spjega wkoll kif din il-liġi tagħmel tajjeb għal komunikazzjoni alternattiva, pereżempju traduzzjoni bil-lingwa tas-sinjali għal persuni neqsin mis-smieħ jew materjal f'format faċli biex taqra għal persuni b'diżabilità intellettwali. Semma wkoll eżenzjonijiet li tipprovdi din il-liġi. Jekk ikun hemm neċessità medika, jgħidlu xi ħadd ikun tilef minn sensieħ u għandu bleeding mill-lutru, f'dak il-każ m'hemm l-ebda pena kriminali li ikun hemm għal persuna li tintervjeni mingħajr il-konsens liberu u informat ta' persuna. Spjega wkoll il-pena li tipprovdi din il-liġi f'każ taħtija. Jekk xi ħadd mingħajr il-konsens jew jekk persuna tistax il-konsens jgħaddi biex jisterilizza persuna jew ikun kompliċi f'dana jista' jieħel bejn 5 sa 9 snin ħabs kif ukoll multa ta' bejn 8,000 u 20,000 euro jekk tgħaddi din il-liġi u f'każ ikun hemm aggravju pereżempju li jkun hemm sforzar jew theddid il-pina ta' ħabs se tiżid bi grad. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni l-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli spjegat li Malta il-11 il-pajjiż Ewropew li daħħal din il-liġi. Ridna li naraw li Malta tkun fuq minn ta' quddiem fost il-pajjiżi Ewropej li nibagħtu dan il-messaġġ b'saħħtu. Se nkunu 11 il-pajjiż li nagħmlu dan u se nkunu qegħdin nimbuttaw biex is-16 il-pajjiż li ieħor iħarsu fuq il-mudell ta' Malta.